Ritmu, il-Malta Arts Festival, il-Malta Jazz Festival u Dance Festival Malta u mal-4 festivals li ser isiru bejn l-10 ta' Ġunju u l-aħħar ta' Lulju minn Festivals Malta. L-ewwel li se jiġi organizzat huwa Ritmu, illi qabel kien magħruf bħala Lana Fest. Permezz ta' dan il-festival, il-pubbliku ser ikollu wkoll l-opportunità li jgawdi elementi ta' mużika folkloristika ta' pajjiżi Ewropej ġirien tagħna. Isegwih ser ikun hemm il-Malta International Arts Festival, illi għal din is-sena ser ikun imżewwaq b'żewġ valuri, l-innovazzjoni u l-aċċessibilità. Apparti li ser isir fil-belt, dan il-festival ser jimraħ ukoll fil-lokalitajiet ta' Marsa Skala u Bormla. Xi ħaġa ġdida f'dan il-festival hija l-kollaborazzjoni ma' Heritage Malta. F'dan il-kuntest ser isir installazzjoni artistika f'Bib il-Belt bħala wirja ta' artisti Maltin fosthom Antonio Shortino, Vincent Apap, Envin Cremona u artisti kontemporani oħra. It-tielet festival huwa dak tal-mużika jazz. Din is-sena dan ser isir f'tifkira ta' Charles Is-City God, li kien il-fundatur tal-Jazz Festival f'Malta u li miet fi frar li għadda. Fl-aħħar nett hemm id-Dance Festival li ser jipparteċipaw fih żeffina lokali u anke barranin. Ser isir ukoll wirja minn persuni li għandhom abiltajiet differenti u b'hekk dan il-festival li ser isir l-ewwel darba f'pajjiżna se jippromuovi wkoll l-inklusività. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici, li kien preżenti għat-tnedija ta' dawn il-festivals, tkellem dwar kif il-pandemija fakritna fl-importanza tal-kultura f'pajjiżna. Dan kollu qed juri li aħna rridu li n-nies jieħdu pjaċir fis-sajf li ġej, jattendu dawn l-attivitajiet u nerġgħu nkomplu nimmarkaw it-talent kbir li għandna f'pajjiżna u nkomplu nsaħħu l-ekonomija kreattiva li tant tagħmel ġid mhux biss għall-udjenza imma anke l-artisti infushom. Id-direttur ta' Festivals Malta, Annabel Stivala, qalet li hemm stennija kbira għal dawn l-avvenimenti. Waħda mis-sodisfazzjoni kbar li għandna illi qegħdin nagħtu opportunitajiet lill-artisti. Dak huwa l-lan tagħna prinċipali li dawn il-festivals apparti li ħajatu festa kulturali lill-udjenzi tagħna qed jagħtu opportunità kbira lill-artisti li dal-aħħar sentejn imħabba l-pandemija ma setgħux juru kreattività tagħhom.